Il-Kummissarju Angelo Gafà għandu fidejh informazzjoni sensittiva li potenzjalment tkompli tixed li kien hemm korruzzjoni fil-proġett tal-flyover tal-Marsa. Dan wara li fl-aħħar jiem ġew ippreżentati lill-Kummissarju tal-Pulizija sensiela ta' messaġġi ta' WhatsApp bejn in-negozjant Jorgin Fenek u l-eks mexxej ta' Infrastructure Malta Fredrika Zoppardi li indikaw li seħħa ġir korrott fil-proċess tat-tender tal-flyover tal-Marsa. Allegatament hemm messaġġi li juru b'mod ċar li l-legalitajiet sfaċċati li kien hemm brabta ma' dan il-proġett li laħaq il-miljuni tal-euro minn but il-poplu. Allegatament hemm ukoll evidenza li l-kumpanija torka ta' Robert Yildirim kienet diġà avżata minn ġimgħat qabel li se tieħu l-inkarigu tal-proġett. Qabel kumpanija torka oħra ħadet ir-responsabilità tiegħu. Emails li jmorru lura l-2018 gidbu d-dikjarazzjoni li l-kumpanija ta' Yildirim daħlet fin-narrattiva wara għax l-ewwel kumpanija ma tax riżultati. Iżda l-legatament juru li kollox kien ippjanat bitzilla sa minn qabel. Dan kollu ġie preżentat lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà mill-Professur Arnold Cassola li insista li din l-evidenza preżentata turi l-legalitajiet illi kien hemm brabta mal-flyovers tal-Marsa. Il-ġurnal Multi Today talab reazzjoni ta' Fredrika Zoppardi b'dan tal-aħħar jisħaq li Cassola jew qed jipprova jtellef l-investigazzjonijiet jew qed itelfuh, filwaqt li insista li f'dak kollu li għamel dejjem ġab l-interessi tal-Gvern l-ewwel. Minħata tal-Gvern tal-Labor sissa għadu ħadd ma ġie mitlub jew refa' min jeddu responsabilità politika minkejja li l-evidenza ilha ħirġa matul l-aħħar ġimgħat dwar allegat korruzzjoni brabta mal-flyovers tal-Marsa.